Inselmulkom u nilqakom ma' triq tagħna ta' din il-ġimgħa u laqgħedin hawnhekk ħdejn il-baħar ġifieri li wasal iż-żmien biex neliminaw bajja oħra san. Ekku, u aħna fejn qegħdin, sinjuri, hawnhekk fil-bajja tal-Azzenin ġewwa San Pawl il-Baħar. U jiena dispjaċuti għax jiena tfuliti u żożiti. Ġej jibda, mhux diġà konna minna San Pawl Special li tgħidilna bil-fors li trabbejta u kont taħdem u ma nafx xi iktar. Ħajja ninżlu ħalli ma noqgħodux imma sakemm ninżlu ħantaralkom żewġ ritratti li ħadd f'dawn l-inħawi stess ta' meta kont żgħir. Mela, beyond kont, Ejja. Sekriki Cunningham, tiftakru ta' Happy Days? Niftakru. Ara hawnhekk in-nies tal-inħawi jisibuh jew taħt it-torri jew inkella jisibuh bħala il-White Rocks minħabba il-lewn bajdani tal-ġebel hawnhekk. Jogħġbok hawnhekk? Ejja, jiena l-fatt li m'hawnx ramel diġà tgħin ħafna sewwa għalija x'jiena r-ramel m'iniex daqshekk fan tiegħu. Imma l-aċċessibilità Daniel, dispjaċini jekk ħanweġġak, imma ma tistax tinżel puxxera u isfel, għan taraċ. Imma mbagħad biex inkunu għadna kollox, hemm kemm is-sellum, hemm ir-rails u dawn l-affarijiet biex tinżel ġifieri inti ħseb jien. Issa il-kwalità tal-baħar naħseb hija tajba ħafna, ovvjament meta jkun leħġew hawnhekk jisuq portu jkun feħtija u imma bħala kwalità tal-ilma ġenerali tajjeb naħseb. Hemmhekk hemm il-gżejjer fejn jgħidu li ħabat San Pawl ukoll tajjeb illi il-Papa Ġwanni Pawlu mhux da ġifieri laqsa qablu ta' qablu. Il-Qaddis. Fl-1990 ġi hemmhekk għax irid bil-fors jara daw il-gżejjer u mars hemmhekk u minn għalija anka hemm statwa li taħt l-ilma. Żgur, hemmhekk hemm statwa li jisimha Kristu tal-Baħħara u kienet hotspot għad-divers illi kienu jinżlu hemmhekk biex jiddevjaw. Però ma' żmien kien hemm xi problemi bil-viżibilità u ċaqalquha minn hemmhekk u ħaduha mill-Awra Point, il-Awra Point li hawnhekk stess. Warajja hemm it-torri ta' Winja Court li llum il-ġurnata jkun miftuħ għal pubbliku u wieħed mill ħafna torrijiet illi għandna mxerda kif qed taraw għax kważi kull bajja s'issa li morna insertajna xi wieħed illi kienu jużaw il-kavallieri biex jibagħtu sinjal minn post għal ieħor. Dan inbena fl-1610. Tara dil-ħolqa. Dik għamilna aħna meta konna żgħar biex konna norbtu kjanura hawnhekk. Vandali. Li ma kissirtu l-blat. Ammur. Ejja, ħanoħdok fil-bajja taħdejja, di. Issa fi żona tal-Azzenin, aħna morna l-White Rocks, imma postijiet oħra fejn tista' tgħum. Hawnhekk jiġi n-nofs ngħidulu aħna. In-nofs? Kien oriġinali fl-ismijiet. Bejna u għawet, l-oriġin tan-nofs. Hawnhekk da xi iktar salvaġġ u l-ħaxix, iktar naturali għandu l-għifin. U bat hemmhekk fil-passat kien blat, però mbagħad għamiltuh bis-siment. Mhux jiena sar bis-siment, sar mollu bħalissa anke għaddejn xi xogħlijiet u ħalli sem ta' simenta. Fejn kont taħdem int? Ejja morru nġibu birra. Imma qabel ħanorik bokka tar ejja miegħi. Danu san, Danu. X'inhu għar? Għar. Ta' x'inhu? Ilma ħelu li jkun ġej mill-bot ħafna. Il-montanja, u le mill-wardija. Aħna dejjem hekk għandna, ma nafx eżatt fejn ikun ġej, imma hekk dejjem hekk għandna. Kapaċi kellna diġà maqżuma. U le ma kieku ilha ħafna. Ma tindunax. Konna nidħlu hawnhekk avventur ta' meta konna żgħar, nidħlu biċċa biċċa żgħira. U wejja biċċa żgħira. U wejja. Ejja nidħlu biċċa żgħira ta' avventur. U jagħmlu għall-birra ta' ħansiru sibel jaħsar. Tixjieħ ejja sakemm immorru nieħdu birra ħanorukom l-imbajjiet ta' tfadal qas naqra avventura. Bajja ta' San Tumas, iż-Żejtun. Arlabsi, is-Siġġiewi. Ladira tal-Mellieħa. Dellimara u l-Inħawi f'Marsa Xlokk. Il-bajja ta' Hondo ir-Rumien il-Qala Għawdex, Ramla l-Ħamra, ix-Xara Għawdex. Pretty Bay f'Birzebbuġa, Golden Bay il-Mellieħa, Ġnejna Bay l-Imġar. Kemm ilek tiġi tawmaw? Dal-aħħar 6 snin. Dal-aħħar għaliex jogħġbok daqshekk? Apparti li għandna appartament viċin il-baħar u sabiħ għax nadif ma tantx ikun hawn nies. Għax ma tantx ikun hawn nies, rajta? U bħala sajfek kif qed tħossok?
Qed tħossha sħana? Ejja sħana ħafna. U għaliex jgħidulkom tal-għażenin intom? Għax hekk jgħidu l-alerja. Ma nafx ta' Min taż-żiena? skont għal xiex. Għaż-żiena mela. Antik kien isir ħafna xogħol tal-għażel hawn, ok, kienu jiġu jaħslu hawnhekk, u mbagħad kienu jbijaw. Imma hawnhekk tal-assilin. Għamul ngħid il dak l-injuranta sieħ bi għax qalli Dawru tal-azzenin. Mbagħad mhux in-nies anke bħal ġigġi fogu, ġuoko di fuoco, ġigġi fogu. Ignoranti bħali, mela. bħal sink, ġilt sink. Ja, sink dejjem sink. Salfu bejn il-blatijiet. Trisser bl-arbi, Selejn bl-arbi. bl-arbi. Imma tal-azzenin tixraq ukoll. Għazzeni dawarni għab, kif nafu ndawru, kif Malti aħna minn Ingliż, minn Arbi, minn Taljan, għal-lingwa tagħna. Però meta tfittex fuq il-Google u hekk għażenin is-sejba san, hekk biss. Qed issir slipway ġdida u da il-banju reġgħu għamluh ġdid ukoll, anke l-molle, faqa sew. Minn żmieni ħa upgrade issa. Kwieta, ħalli nibdaw niffilmjaw. Ikun hawn l-sorbju għaw fejn kont Kulħadd relaxa, u. Mela, sinjuri, mela. Yes, hey. Mela, qabel ikonna xi ngħidu, mela ħanajda bil-pulizz. Sorry, can you please be quiet? Mela, sinjuri, aħna b'temperatura ta' 40 grad Celsius għandi l-umdità ħirġa minn taħt idi. Kullum kien. Ma nifilux nkomplu, ġifiri li għamilna daqsek. Eżatt, minn tal-azzinejn jew tal-assalejn jew tħallas-salejn, insomma, aħna ngħidulkom bil-birra fidejna saħħa u narawkom id-dieħla ivvutaw u għaf Sajdon u għafsu like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta. Zom waħda, il-birra take it slow, għax qabba għalek id-dej minn meta kont taħdem għawint. Hija mhux vera ftit. Ftit żgħar.